X'inhu l-kwalitajiet li kull ċittadin jistenna li jsib f'politiku? Żgur li jekk jistenna li jsib kull kwalità ma jistennix li jsib ħaġa waħda, is-suċċess personali tal-politiku. Kull individwu jistenna li jsib fil-politiku dak li l-bniedem li lest li jisma, jgħin u jaqdi lis-soċjetà, b'integrità, bis-sinċerità u fuq kollox b'umiltà. Xi drabi sfortunatament jiġri li persuna hekk kif issipruha tokkupa ċerta karigi importanti, ikun hemm tendenza li din tibda tħossha b'xi mod superjuri għal ta' madwarha. Tinsa illi suċċess li kisbet ma tafux li l-anfisa imma li dawk li juraw il-fiduċa tagħhom fiha. Madwar sena ilu l-Papa kiteb diskors The Listening Heart, Reflections on the Foundations of Law, li huwa stess ara waqt waħda miżjarat tiegħu fil-Ġermanja. Beda diskors tiegħu bis-silta li nsibu fl-ewwel ktieb ta' Slaten, dik tal-istedina li jagħmel Alla lil Salamun u l-iktar importanti tweġiba li ta' Salamun għall-mistoqsija li saritlu. Salamun meta kien mistoqsi dwar x'inhuma l-affarijiet li huwa jeħtieġ biex ikun jista' jikseb it-tron, huwa wieġeb li tiet biss qalb li lesta' tisma' lill-poplu li tiegħu u kellu jkun il-mexxej. Edin aħna nfittxu dawk il-kwalitajiet fil-politiċi tagħna jew jinteressana biss x'hemm daħlu f'butna u x'se nakkwistaw aħna. Min banda l-oħra, il-politiċi tagħna x'qegħdin jixtiequ mill-kariga tagħhom. Huwa biss is-suċċess, iċ-ċabċib u l-ġid materjali li dawn qed ifittxu jixtiequ? Bogħloq aħna jekk ma nintebħux b'dawk il-politiċi li l-iskop li għalih ħarġu għall-politika huwa wieħed u sempliċi biex jakkwistaw huma u jiksbu l-popolarità u s-suċċess personali minflok dak tal-pajjiż. Hemm bżonn li nkunu għaqlin u nagħmlu użu tajjeb mill-vot tagħna. Huwa obbligu ta' kull ċittadin li jaqdi dmiru jivvota. Il-vot mhux xi ħaġa ta' biċċajt. Dan jitlob li ċittadin ikun marraf tajjeb minn qabel dwar il-kwalitajiet u l-valuri li kandidat iħaddan. Ix-xewqa ta' kull politiku għandha tkun waħda, dik li jagħżel li jagħmel dejjem dak li hu tajjeb u allura dak li hu fl-aħjar interess għall-pajjiż.